Marħba l-kol minni għetisagwina jina Rachel Baldakino nil-akom għal din il-puntata ta' Marka Pagġna. Marka Pagġna nil-ta' ma' kittiba, ma' akademici, ma' artisti, ma' ħassiba bil-għandin sirna fuma ħjar permets tal-kodba mxena lokali li hobbu jaqraw. Jo, kodba li mux sempliciment hobbu jaqraw imma għandhom importanza partikolari f’ħajjitom. اليوم سري نكون أيضا نتكلم مع كارت بورتش كارت بورتش هو لتور في الأسم تا تيوريا بوليتيكا والفلوسوفية في الونيفرسة تا مالتا مرحبا كارت و غراتي تالي تالي لأي تالي ستدينة تالي ليتو ينو كل هرانا كارت انتي بنيدم لي انكرات سو في fil-ħsib filosofiku, fil-prattika fil tal-filosofija, uh, temmen u koll fil-kittib, fil fil-akademiku bħala uh, attivist, uh, temmen fil-attivizmu politiku, u inti uh, edukatur u koll, xfukolla xinti l-etur l-Universita. Uh, Ija morruftit l-ura lejn it-foliati għak, xkienu -ken, dawk l-elementi li wasluk? f'dan il-post, post fejn hemm il-filosofija, ma hemm ukoll l-etika u l-valur etiku fil-ħajja ta' kuljum, fil-prattika tal-ħajja ta' kuljum. Ma kienx vjaġġ linjari, bħal ma nassumi li bosta vjaġġi mumiex sowa, l-edukazzjoni u l-filosofija u l-kultura u l-arti, ma nistax najt li kienu minn dejjem prezenti fħajti minn t-fulijati għajkin, nosni late kamer din id-dinja. Per meta kont tifel, ma konċ naqra ħafna, ma konċ naqra zzejet, u ma kellix relazzjoni sek jisu feliċi ma l-edukazzjoni. Għax kont id l-skola, Ma konċ n-sib jisu interess, domt ma bdejt n-intabax għaliex għandin interessa daqsek ruħi għax forse domt ma sibti su l-topics li interessawni ni daqseg. fil fat naħseb il-ftuħ edukattiv f-sens wiesa ħafna ma sibtuċ daqseg mill l-skola, amma actually fil-mużika. U mis sottokulturi kulturi, early teens, kont involut un-attendi numru ta' kunċerti fi xena punk, specialment. U naħseb dak, metan ħares l-ura, fħajti dak kien il- il-moment li waħħad li l-ħsieb mal-qari. Kien hemm forsi xi bands li ħaduk lejn ċertu testi, per eżempju. Iktar milli testi, urieni li l-mod ta' kif tgħix huwa jista' għandu messaġġi importanti, ġifieri l ta' lifestyle. U fix-xena punk tiltaqma' nies minn lifestyles differenti. U li kollha b b'mod kif jimmaginaw li u autentiku. U dik l-autentiċita kienet t L-bniedem ma jgħiddeja xieħt li joġboħ dawn it tali bands, li qara dawn it tali kotba. U minn daw l-inkontri, fetħit li moħi għal-modi vari ta' kif bniedem jistajiex. U anka kien kont nispira ruħi minn nisċet jaqraw, x-film set jaraw. U dak kien naħseb l-ewel l-inkontru ma xena tal-qari, b'mod iktar profond. Sa' kem wasalt biex nibda nistudja l-filosofija li ma kienx jizu l-ewel għan jow la principali tijaj, il-qasam ta' studju principali tijaj. Istra. U mbaċ kif kif wasalt tal filosofija l-ura b-mod speċifiku għappartija b'dejt minna u imma ħat deċizjoni l-unif metab ġejt forsi junior college jow Mbatt, lejt nistudja l-filosofija b'incident oriġinarjament, għalix kon nistudjaħ pala intermediate, għax kien alternativa r-reġjon, Marriċ nistudja ktar da kizmin, so għadżilt il-filosofija dik l-unika raġuni. Għax kien fitriqtek lej l-xienzi, għon nistudja l-xienzi blan li nidħol għal-medicina. Mbatt, għadu bħed nispeċa 6 fron rejt nintabax li dawmu mux il-sujġetti għalija u l ma maġibtomx bil-mot li kellin ġibom mux nintħol medicina li ovvjament ikkawzat li ħafna stress u f'dak iż-żmien. imma ħatta bħala okkazjoni biex għalla għal darba fit raġġit edukattiv ti għaj nibda nistaqsijina xnuhuk n nistudja u nitaqlem u kien għallim tal-filosofija li fetaħ li moħi dwar tip ta' mistoqsijiet li insaqsu fil-filosofija mul nistan bħala Dak msa ta' studju, però mux mhux biex nibda karriera fil-filosofija ma biex inwieġeb dan mistoqsijiet li z-għazaxi staqsu. U l-ewwel mistoqsija li tiġik f'moħħok hekk li jaċitatek l-iktar meta skoprejt li tista' saqsija lill-filosofija u tibda tirrispondiha permezz tal-filosofija. Forsi x'kienet? Mistoqsija bażika ħafna li għadna luma li għadha tiċitani għall-filosofija sal-lum li hija kif tgħix.

Ewa, forsi jgħam mistoqsija li naħseb is-saqsija dan il-ktib u kol saċertu punt li minn angoli differenti il-ktib li ġibt miak inti kert u għamux nis ta' Ġampol Paul Borċ u għaktib li ġib publikat fl-2016 ġifiri xiex 6-7 snin ilu. 6 snin ilu minn Klab Kodba Maltin huwa uh, għal l-ewwel ta, ta', Jean Paul Borch apparti żewġ pubblikazzjonijiet oħra li għandu li huma eh, traduzzjonijiet tal-kitba tal, tal -tiba ta' Suwa Damiri li hija eh, Palestinjana mm -hmm. li tikteb bl-Ingliż jew perita u ma traduzzjonijiet eċċellenti ta', ta xol tagħha. Jani, til ilqom il-mistoqsija għalfejn dan il-ktib u għaktib importanti għalik u għaktib ta' novelli naħseb jiexem isu 12 li 13 il-novella jistorja qasira għalfejn u għaktib importanti għalik dan kert. jina laqatni dan il-ktib ħat-pieċir naqraħ tal-limtu kol minnu u kifett inti u għagabra ta' stejjer osra li laqawna ma karatri distinti uħut għandhom isem, oħrajn m'għandhomx isem, tipi ta' karatri verament varji, uħut u ma' kumem karatri maltin, ti jiexu l-ħajja ta' kuljum, oħrajn u ma' barranin, għet jisibu fors l vuċi tagħhom. U laqtni, għax għandu laqta etika u politika nħos interessanti. Minna il ma jkun dajt preċi, ġiri u mux ktib li jt-jiprofa jaddilek manifest politiku, f'dak il-sens, imma xorta wahda għandu element etiku politiku xassejt għawi għawi ħafna. Bil-mod kif jiprofa jati, mux ħanajt jgħati vuċi, għax ma tanġi espressjoni li t-ġobni, li t vuċi li l-ċaħad. Imma li t-turi li n-nis, li bosta n-nis, għandhom numru ta' stejjer u l-abilta li jajdu li kolom l-spazju li jajdu jew li dik l-abilta t-tħedilom, ma t-jina tawx l-opportunita li li l-istorja tagħhom jista' jkun għat ta' violenza. U din inqis li etika u l-politika taħt dan il-ktib, li tanima dan il-ktib. Mm -hmm. Naqbel miak. Mek forsi metet ma tantx toġobni l-espressjoni ta' ktib li jati vuċi, jina nħob isni naħseb fuq bħala ktib li jiftaħ spazju biex eh, diversitajiet fil-personalitajiet li naraw. Eh, u fil-ħajja ta' kuljum tana, anka anka f'Malta, għandhom e, għandhom spazju li jeżistu f'dal ktib. Joħroġ forsi ftit ftit e, mill- e, minn dak li u forsi faċli għalina li nirrelataw miegħu bħala nis li ngħixu f'dawn il-gżejjer u jmur forsi f'dawk il-postijiet f'dawk dawk il jimur ma eh, ju josserva karatri li jow ħafna drabi u ma minsija la' ta' kull jum tana jow eh, kifet ma morrux isu nindagaw nindagaw forsi eh, fuqċertu ċertu għawnet nitkellem għal nis eh, barranin għal refugġati għal nis li għati fitxu l-azil u ma f'dan il-ktib nirrelataw maħom, imma forsi minn wara l-entita l-aħbarijiet, minn wara l-entita ta' xie tip ta' xokk xok, meta' nisimaw fuq dak li kuna imma qabel jgħam ma' nġiru xwis. ħan pass l il-ktib jitqab, jow l-istejjer jitqab duħafna ma' dak li għamilna nis u dak f forsi fl-inġibat għana fil-mod kif neħxu. Imman ka fil-fdak li ġinna um, fil-ħajja ta' kull-jum ta' il-banalitajiet tal-ħajja ta' kull-jum -ta ta li jow jamluna nis, jow ma jamlu nis U meta kellimtek l-ewel darba, f jow it-tini darba fuq dan il-program, inti semmejt li l-istoria Buen Camino. Kif kif tħosset il relata ma' din it-taqbida isu bejn dak li għamilna nies u dak li ma jagħmilniex nies. storja dwar personaġġ li qed jagħmel kamminu sew allura qed jimxi u ovvjament it-triq tlaqak kemm il innifsek. Primarjament meta inti qed timxi fit-tul qed tlaqak miegħek innifsek u tġalek tistaqsim is dwar ġodda il innifsek. So hemm dak l-element ta' ta' traġett. L-element sudbatija, fizika, titfak f'dik il-rokna li bil-forsi kollok titqabat miegħek innifsek. ċertu solitudni tal-mixi li qed it appuntu spazju biex biex tħares lejk innifsek f'dawl ġdid. Imma ovvjament l vjaġġar speċjalment l ma' bosta nies. U din hija storja li laqtitni għax hija storja sempliċi ta' inkontru. Nikemm għal toġobni jiena inkontru u inkontru tis, tista tevitaħ, tista tinjoraħ, jew tista tis timfetaħ għalih. Um, u u l titni għalix fakritni f'episodi kif qed inti banali jew mhux taqsek. Meta t tkun per tivvjaġġa pereżempju mingħajr skop um, partikolari ġast jed miexi u tiltaqa' ma' xi ħadd u forsi taqsmu xi stejjer, għam so, forsi logħba wkoll tal-imstejjer qed tażel li taqsam jew limiden t-taż li t-esprimi. U tħalli dan l-inkontru li jista' jkun temporanju, jista' tkun taf li mux imkien, imma li xorta wahda u was signifikanti. Iva, unħoss li f'dal kasek inkontru li beda kifettejt inti b jew banali jew mod mhux mistenni ma jisu normali għax fil-kamino kull ħadd jipprepara kelli il ħadd iltaqa' ma' nies qegħdin jagħmlu qegħdin l-istess vjaġġ uh, mjak. Uh, Però mbagħad uh, inti semmejt inkontru, inkontru speċjalment minħabba l-kuntest li qiegħed iseħħ ta' fil-li... Um, lo l-ok mm. minn moment għal-liħor. Imma fil-moment li għadu mażelax, ikabbar lek l-esperienza tijak n nifsek eh, U fil-moment li għadu miħak, għaxtaf il-li ħajitlaq, għaxtaf il li fdal kasija il-persona jammara, taf li ħatitlaq kull kelma l pis taħħa eh, jirbombja bħafniktar saħħa mm. u bħafniktar sinifikat.

għafas iktar profond. U għemmu kol il-forma li jgħan novella li jgħasira u cool. kol ħat ukoll l-ok u kol bieħat itlaq malajru, il-forma dan il-moment, kif għettejt inti din mi xaħal, ija il-moment li nafu li għanet fuħal dejem, għal tema kbira u kol fil u ġlida kbira fil-letteratura, l-ġlida kontra zmin, x bizmin, il-mod kif naqbdu zmin fil-kelma biex ma jitlaqat u kol, ġifiri. Imbat minem mstejjer ta' li għandhom wħiċ kompletament differenti u hawn nishti li nitkelmu ftit fuq storja li naf li importanti għalik l-istorja li tat titlu l dan il-ktib l-istorja mux nis li għas storja li tlaqana ma' tlet personagġi ma' kontrattur u zewċ li għadmu f differenti ta' kostruzzjoni jibnu djar, djar privati U t-nej minnom maltin u għet minnom u minn Burkina Faso Ibrahim. U nil taqaw maħom u niskopru mbat kif jizvolġi d-dinamika ta' bejnietom u d-direzzjoni li tiħu il-ħajja ta' Ibrahim. Kif laqtitek din l-istoria? Ja, u s-sibta' storja għawija li għagħan l-arbohra 50 paġni jien xira taqbad ħafna. U jien l-iktar li laqatni u xirnħos li tema rekorrenti f'dar ktib ija li narrazzjoni li l-bnidem jistajiet l-istoria tijaw ija xaħġa għawija, ija xaħġa tatik valur li ta’ anka valur l-ħajja. Għallu jien laqatni f'din l-istoria u kif Ibrahim għat jibda l-istoria kważi f'silenzju, għat metet ċans li jitkellem, għat modjur interess li Il-barriera tal-lingwa u jitkellem ġej minn pajjiż. il-barriera tal-lingwa. Jitkellem il-Franċiż u kull kelma li jgħid jifmuħ. jidir li jfhem minnhom meta jgħid grazzi, merci il-persuna il-kollega tiegħu jaħseb li u qed jitlob lil kuntrattur Merci. Mersi, eżatt, hemm daw il-numru ta' barrieri. Mbagħad jolqotni ħafna kif fi ftit paġni um, uh, Ibrahim jibda jingħata storja u iktar kulur. Allora l-karatru tiegħu jibda jsir um, eħxen, jibda jibda ta forma. U għalhekk tagħmel u it iktar ta' diqa. Pereżempju, esempio, minnhom um, Jean Paul l iswet sar Ibrahim li sibta sentenza verament għawija għalix l-istoria meta Ibrahim finalment għata ċans li għajt l-istoria tijaw, forse l-background tijaw, eventualment jibda jitalem il-Malti, jibda joħroċ maħħum għal-likel, so l narrativa tijaw tiħu l-forma, ma baħax karatruċat. u dinja n-isa li għata dan il ktieb li ċanna nħarsu lej. n appuntu bħala n u n-asbħala figuri u stampi li jedin emmek biex joġġettifikaw um, uh, l-esistenza tal-persuna. Tal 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 u u l storjan n-isa għawija um, għalix minn flok t fuq konċetti universali bħal ġustizja jew ospitalità, et tamel l-istess xol imma permezz ta' micro-narrative, ta' storja verament veramen zaħira. U għalek laqt Il-fat l-istess għanna għedin nitħlu f-binja ma dawn it let karatri għedin għala il-bib li għadu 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 u għadu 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 il-mod kif għadu għadu u element ta' għadu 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 għax id-dinamika ta' għadu għadu Mm, tinħas <laughs> minn kejja però pero kunem momenti fejn jien bħala b'dejt inħossni qed nittama li l-iskaluni tal-poter għedin jidġar u għem ħbiberija għedat <laughs> imbena. Imma mm. kull darba li, li isni għanem li għem ħbiberija xaħat jiejt minnom anka għem an bosta momenti fl-istoria fejn bejn iż-żewġ maltin, il u l-ħaddim tijaw li u um jitkelmu jitkellmu minn wara dar Ibrahim jew bil-lingwa tagħhom li jissa isu naħseb beda bil-mot. E, Imma u, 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 u Ibrahim insiru nafu -in, -in, -in li u jissemma għalx jgħat jintqal. Ġifri f'dawk il-momenti ħassejt ek t-tenerezza ta tama għara ħarġi jiklu fl-imkien me l-istax ħajġri ħaj proteġu li l ġurxin ħaj kunu ħaddim iktar u għali u imman bat nizol u zewġ passilura u dik it-tama t tġarraf u dik it-tenerezza t-tama l-istennija ta' li ma tasalx, l-istennija ta' protezzjoni ta' fuq il-post ta' fraġ li ħafna fejn kifna fusew emmu kol mm, s-sitti tal-kostruzzjoni -ta maltin u ma perikolużissimi għal kulħat. Ġifiri e, em se jiproteġu l-xurxin, se jow se jkomplu jkissru l-xurxin, okay. se jkomplu jirrelataw e, bejni tom mot li verament ma jgħamilom xnis deni. Wow il-su id-dar li għedin jibnu hin kollu għedha tinħattu terġa tinbena b'daw b'daw il- riflessjoni differenti fl-ma direzzjoni se joħdu din id-dinamika li inħolqod f'din id-dar. Tiċ nisimaw il-bicċa minn mill-istoria? Iva, din il-bicċa hija fil-fat it-tmim ta' din l-istoria mux nis kien il-ħamis. Ibrahim kienet jati bħassoltu għal-alla li fuq bicċa tavla, zawd solari l-fuq mill-art. It-nejn l-ohra kienu ġowa, daqqa e l-axra. Niklu bicċa ħobs fil-ġnien, beda Franki, u iwa u iġbu Pawlu. Kif ma Ibrahim? Et jidratajt, ewden wahdu? Daħlu fil ġnin u jisibu l-Ibrahim mixħut mal-art ma, ma jitħarrikx. Alla tana, waqa, waqa, Pawlu għabadlu l-pols u bħalar loċ li għandu sekondi jira ma t-tħarriqx ma kellu t tektika fiħ. Ejjan ċemplu ambulanza. ċambulanza l-ostja nġu flinkwiet, fl dak man bolol u jek xej dak mejet, ejjan ikkalmaw. Sa u salim ġarru xtraw erba xoxna. Reġaw l-ura, kefnu u tafaw fil-ka xamalu tal van. U għota ħanara għanara fejn itfaw. Sa tejn wara ġi l-ura. Frenki, ilna flimkien, nitħlu sħab ġimatej wara reġaw marru għal fenek l-imġar. d darba l-mejda ta' barra ma' keniċi Teft Teftfu erba spagettiet u għabdu jinfesċu fl-imbit. Xħin waslu fit-tilet fl iġkun jitħol ċensu, sit il-post tal-Madlena, ma' xbintu xaris far bizzejet li kiku kienet bajda kienet toqtlok bil-kolesterol. Ara minn għawn u għafħtejom, ċens. Għaddejt il-post il-lum, għadkom l-ura għem ħaffu, flus tajba sentikom. naħdmu jenu dan bis bħalissa, mux li ta' kontu tal ilna Ettara kif fi ġejt dawk mux nis. Meta meta rajt right, dil istorja u ma stennejx li ħat-wassal għat mimi kraħ li li waslet għalih. ma stajċ ma, ma nixxokja xruħi u jina meta nixxokja ruħi l ewwel post li mmur fi huwa post ta' skiet ma nkunx nafx aqbat naħseb anki għalix din l-istoria li nkidbet issa 6-7 snin ilu saret realta ta', ta kol jum e, f-Malta nis imutu f siti tal kostruzzjoni bħal-pastizzi e, u الفيتمي من كيالي مش كلا بارانين هفنا درابي متى يكونو بارانين يسبتشاو حزين هزين يفنا نيت مش نشستر يامن تما يجيني في مهي per example لامين جايته لسنتيني لو متى وقع كنو تفاوح فتري على الستس راجونيت اللي تتكلم فوقم دل استوريا البزا ħajkunem riperkussjoniet. Ma li rritnejtu eh, din l-istoria titkellem dwar xi trauma ta' Ibrahim bis ma trauma kollettiva eh, europea, universali eh, l iskjavitu moderna waslitna f fejn l umanità ta'na eh, madnix narfuwa, ma nistawx narfuwa. U l-ewel kifet l ewwel impatt isu sibta diffiċ in, uh, in li n-formula mistoqsi għalli għdwar l istorja għax skiet li fija. Inti naf li studijajt il-dottorat tijak ktibtu fuq il-trauma il fin-narrativa. Fin uh, Xuċuħ differenti tiegħu jilappar tiskit fija il-kidba il il ta' trauma kollettiva nazjonali, politika mm -hmm. dal-kas. Jina sepp li jem etika u politika tal-iskiet. Jizistu forum ta' skiet differenti, jista' jkun jem l-iskiet tal-indifferenza, jew l-iskiet minħabba li l-klim ifalluk. U għadan it-tini sens ta' skiet li ovvjament et tessassini dwaru. U nemmen li għandu rwol importanti f -f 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 u tajjeb li specialment f-esperienzi traumatiċi u disgrazji ta' dat tip um, natu kas dak li skiet għabel man fitxu biex nimlewħ jew bi platitudnijiet jew bi stqarrijiet u s-għagġalija. naħseb f u għet jil ta ma trauma u jew jesperienza din trauma jrid jagħti każ, jrit jagħti spazju l-dak li skiet johroċ. Bringgijs bil malti jima naxie ktaħdim xem nejdu to bear witness l-għed tkun xut ta' dik il-sofferenza. Unaxsepp jinnan jien un-puls importanti ħafna dak, un-ħos l-ktib ta' ġampol jitt jgħad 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 it-is bearing witness to the plight and suffering of these people Ma unbat wara skiet rrit jitġi xaħġa. Xuri ma jisax ikun skiet laqas li paralizzak. Speċjalment aħna li għanna għalbna attivizmu u narfu l-wol politiku ta' dak li namlu. Tedik jeddi l-azzjoni. Imma għalek għabel riflessjoni jew ċertu riflessjoni t-tġi u t-informa dik l-azzjoni. Xinkalla tkun azzjoni jew short-sighted jew li mhux ħatħalli l-frott taħħa u koll li id li naħseb fuqa u dan u għet mill-interessi ti għaj li għas-għanni biex nir-reċerka għadan il-topic u għal-kunċetta di humanization di-humanizzazzjoni u f'dal-kas għan għattitu ta' dan il-ġabra, mux nis jgħat u għal u għal il li t tejda l l-il-ġaħat ovjament inti jgħat t għal oġġett U dinja tattika li narawa kull ma jesempju eżempju ta' jow ġenoċidju jow dat tip ta' episodi. l ewwel pass li ġalek titratta n-nis b'dak il-mod u għalli ti' għaftarum bħala n-nis. M'sempju jena joċobna għafna l-ktib ta' Primo Levi li propju jismu If This Is a Man u dik jekk ija verament potenti. U dinja aħseb tema rikorrenti li, li dal-ktib joħroġ ħafna. mill mm -hmm. um, et għetni f'dinja dinja fej in-nies imutu, xin nies imutu qabel bis imutu. Ġiri għet jiexu imma diġa mejtin, soċjalment mejtin, għax appuntu mandom xisem u mandom sens ta' sapport li ħajjek ħajjetom ħatkun f'periklu jew kuma ħajweġġaw se jisibu sistema jew struttura li appuntu t il banda il l-istruttura soċjali, politika, istituzzjonali li ma tippermetti l li eh, jinaf kollom il-karti il li għandhom bżon biex ikunu jistaw jiexu, u dak li naċessaw aħna u li jgħamilna iktar umani. Ajk. Per eżempju, eh, nirreferi s sistemi tas-saxħa. Eh, ktib ta' xoll li permets jow tkun tista taħdem, etc. Emdik eh, l-invisible ta' fuq dak il-level li ja' sistematika u li hija eh, sfortunatament id-direzzjoni anka li li ħadet l-Europa anka fil rigward ta' specialment eh, li bingrant li jaslu bil-bahar. Bil Umbat l-invisible ta' eh, li tinħoloq minn ħafna storbju ma ħafna informazzjoni fu fu medzi soċjali li aħna esposti għal jom fu dbatijiet kollettivi f-diversi postijiet ta' dinja jibostu għal post kif nafu xħan kuna jina li għetnejda l-ewel darba ta' desensitizzazzjoni fejn essensi Ma jibqawxi, ma u din għanifim ma fil-ħu għall-informa, ma jibqawx ma jistawx jiil mal ma l-informazzjoni u ma l-uċuħ li jem wara dik l-informazzjoni u ma l-istejer mm -hmm. li jem wara dik l-informazzjoni. E, Dan naħseb per eżempju fil-mewt fil traġika ta' e, l-ġin Ahmed Nasif tifla tarba' snin li mieta t sena l-ohra għax ma daħalniex ma l biex tiħu l-kura li kalla bżon. Pero fejni l l l-istoria ta' t-il-fet, għax wara mietu, miet ta' ta' tfal oħra fl-istess ċirkostanzi. Ġifri, jem dawn iż-żewġ uċuħ hemm ir responsabilta u bat il-kidba ta' trauma li jinti fukajt fuq ġifri bejda u iż-żewġ isu binarji li ħloqt realtajiet iktar mill li binarji xirwolt toffro il-kidba ta' trauma li għanda saħħa etika u politika biex bħi tiftaħ spazzju għalija biex metammissu maħħa ħatenna naraw motiħor ma biex naraw motiħor irdu nħossuna motiħor il-vizjoni t mill-emozjoni u xer. Ekku, ekku. Dan, kank għu għet mill-interessi ti għaj fi trauma, ġvri minn banda kif t-tajjeb inti, u għanka jek ħarsu li l-istoria tal-ġurnalizmu bil-ritratti, per eżempju war journalism, b'ra jkunem iktar enfasi fu ir ritratti appuntu biex t-senset id biex minn flok storja bil-klim astrat, inti jattara l il-ritrat tal-dak li jkun. Li forsi lan kien li dan ħajkun medium eħfef biex n-nis jirrelataw u jkunu emozzjonalment imċaqilqa. Imma ma dan kellu kifet inti effett l-oppost illi u fl-era ta' social media ġieti iktar u iktar. Tant ħana bombardijati illi il-threshold ta' għana xlestin tant spara l-fuq il-lebda storja, l-lebda ritrat l-ebda filmat ma jċaqlaqna. Fil-fat tal-ek naħseb il-letteratura billi il-kidba tal-letteratura u l-letteratura l-ek t-interessani għafna jena għax iż-żmien tantu maqtuħ minn iż-żmien kif neħxuħ fuq il-pjattaformi soċjali li bil-fors jekk la darba waqaft u ftaħt storja bħal-muxnis storja li Tinqara ftit minuti imma tatik tik daqqa ta' pon serf l u ħati tolbok tir-relata ma' motiħor u, u, u la darba naħseb ħati r-relata ma' zmin motiħor temmen li jemmek dakul spazju forsi fejn. Ekku, ekku, ġivirina li xtaqt nistudja meta, meta kont interessat u dan narrativi ta' trauma li jo, manka, ma kienux primarjament jew esklusivament narrativi letterari imma anka, per eżempju, um, testimonjanzi fil-qorti ta', ta vittmi ta' violenza sessuali, per eżempju. Ġivirina kont interessat kem fin-normi u fil-relazzjoni ta' poter illi. Um, narrativa jġibu fraġli, jineħula il-potenzjal kritiku fija. Jina mm -hmm. il, mm -hmm. il, -il, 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 -il li narrativi ta' sofferenza jistaw ikunu għodda ferm kritika b'saxħita. Imma ovvjament il-poter dejjem jaħdem biex jiprofa dik il awwa jixroba. U bekk jista' jew jow jew il ir-radikalità tagħha. U trauma anka kif sindika il-kelma hija bin-natura tagħha xi radikali li radikalment sert kisrek.

Li l-istorja tista' tkun forza kritika li titrasforma l-mod ta kif inħarsu anka lejna nfusna bħala bnedmin u bħala soċjeta. Iva, u naħseb għalhekk dan il-ktieb minn wara se snin seba' snin wara baqa' kurrenti ħafna xadu jkellimna anka fuq dal-livell politiku li qegħdin nizemmu u spazju li għadna nistgħu narfu ħadu jista' jkellimna għandu utilità f'dak ir-rigward. X'taqt illi nagħlqu l-konverzazzjoni tagħna billi nistaqsik ftit dwar il-kidba mhux il-kidba akademika tiegħek dik familjari forsi ftit iktar ma' ħajjin, imma jiena naf li inti parti li s-segwija sew xena letterarja lokali, inti tikteb u koll, tikteb letteratura mux fettizja jidr li uċek. Tista tajd li ftit fuq xiexa tikteb hirġa publikazzjoni dal-waqt? Dal-axħar kondijet naħdem fuq ġabra ta' essays. Interess li spunta minn minn proġett akademiku fejt bejt naqra iktar fuq l-istorja tal-essay kif zviluppat minn Monten u f'tradizzjonijiet Ingliżi u kif din il-forma um, ta' kidba um, minn bidlet ma' żmien. U um, sidru fi affaxxinat ħafna um, bil-mod ta' kif il-kidba tista' tkun l-essay le vera diffiċli biex niddefinixuha propju daku il punt tal-kelma. Um, Imma ja kidba forsi kidba personali li tista' tkun fuq varjetà ta' temi bej dawk kwotidjani dwar affarijiet af iktar umoristiċi forsi, ma jisaj kollon funzjoni iktar introspettiva jew eżistenziali u anka funzjoni politika. Imma eh, li dejjem għandek il-sujġet, il l-autur u l, l esperjenza tiegħu jew taħħa personali tinforma l-kidba. Inti taqra jsej biex appuntu tifem ftit il-qalb jew ir-ruħ ta' dak li jikteb. Imma mhux b'mod narcissist, ġifieri dak li kum mux stad interessanti forsi, imma kif dik l-esperienza tista taqqat ma temi forsi iktar universali jew temi iktar kollettivi. U l allora għandhom jnaf edin imorru f'direzzjoni iktar politika jew iktar personali Jinnu esej personali uh Minn Montanjana. li jem ħafna ċtista ċtar politikament fuq Montanji imma ħaj li jitlaq jimxi jisum ma moħħum bat juhodna u jiġbor ħsiplaw, u osservazzjoni lem, jiġbor ċajta u jitfa framment taċi t tċa fej ija tinti bej lesej politika għan għek lesej personali fdal ktib ma naħsibx li u ma primarjament politiċi ġifiri ktibtom anka bħala attentat biex nesplora numru ta' memorji u fil-fat dort li l kidbab bħala mod ta' kif tiskopri skopri li l-ekin nifse ġurijem s-siltit dwar il-memorja dwar kif il-memorja bil-permetz tal-memorja t-kostruwixi s-sens ta' jien u xieġri minn dak is sens ta' jena puntu jekk il-memorji jimbidlu u jitrasformaw kif għandhom il-ħabta so, li jgħamlu. Um, Mux implikazzjoni tal um, dwar kif naħsbu dwar il-sujġettivita umana. Um, pero em um, riflessjoniet uħrajn um, forsi da' ektar soċjali u politiċi fuq il-ġeneru so. inħoss in li dan um, tema relevantissima u tajab li nisimaw um, perspettivi vari, um, inklus forsi anka min dwar il-maskulinità. Naħseb dan huwa diskors li ma tantx qed jeżisti, ma mhux qed jeżisti, daqshekk: ħlif. Forsi fix-ax-xena lokali, u naħseb li tajjeb. Flesej żgur lil. Flassej żwr. Eżat, jiġri xol importanti ħafna. Grazzi, grazzi ħafna tal-ħin tiegħek, Kurt illum ħad gost insirna f'insirna f'ek ftit aħjar permezz anke ta' per mhux nies u ħerqana għal din il-ġabra ta' essays. Grazzi ħafna. Grazzi. Marka paġna tistgħu jidher jixxandar kurnal ta' tlieta fil, fil sitta ta' flaxija u tistgħu issegwu fuq YouTube fuq il-paġna tal-Kunsil ta ta Nazzjonali tal-Ktieb u ta' Malta Today u bħala audio s si fuq Spotify u uh, Apple Podcasts. Nsalmilkom. Niringrazzjaw lil-Dinger Salons li huma l-sponsors ta' dan il-programm.